Il-Maġistrat Claire Staffraġ Żamit laqgħet it-talba tal-prosekuzzjoni sabiex l-affarijiet li ġew elevati waqt l-operazzjoni li saret brabta mal-investigazzjoni tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia jiġu investigati bl-akbar reqqa mill-uffiċjali tal-Europol. Fil-qorti intqal li d-dajsa Maja nxtrat minn George De Giorgio magħruf bħala ċ-Ċiniż fis-16 ta' frar tas-sena li għaddiet. Id-dajsa nxtrat tas-somma ta' 30,000 euro bin-negozju sar fuq il-baħar fl-Imsida, madankollu l-flus għaddew fil-Marsa. Waqt il-kumpilazzjoni tax-xhieda l-avukat difensur Dr. William Kuxkiri allega li qed jiġu żvelati lill-midja dettalji brabta ma' saħħet Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu. Minnu fih il-Maġistrat Claire Staffraġ Żamit ċanfret lill-avukat difensur u fl-istess waqt ordnat lid-direttur tal-ħabs sabiex jinvestiga dan il-każ. Fid-dawl ta' dan il-Maġistrat irrimarkat li dan l-iżvelar seta' sar minn kwalunkwe individwu u mhux neċessarjament mill-ħabs. Minkejja li sa issa qatt m'hemm ebda deċiżjoni brabta mar-rikorsi li ġew ippreżentati mid-difiża jidher li dawn ser jiġu deċiżi fil-futur qrib. Rikors minnhom jitratta dwar il-privatezza tal-akkużati, mod partikolari fil-ħin li jiltaqgħu ma' qrabathom. Id-difiża almentati li għall-kuntlarju ta' dak li jiġri s-soltu fil-ħabs waqt il-ħin tal-viżitaturi fejn normalment il-priġunieri jkunu miġbura kollha flimkien f'sala kbira. L-aħwa De Giorgio kif ukoll Vince Muscat qegħdin jiltaqgħu ma' qrabathom f'ħinijiet differenti, ġo kamra żgħira u fil-preżenza ta' 3 gwardjani. Id-Deputat Avukat Ġenerali Dr. Philip Gallia Farrugia rrisponda li m'hemm xejn diskriminatorju dan hekk kif il-proċedura tal-visti hija tal-istess frekwenza bħal priġunieri l-oħra. It-tieni rikors imressaq mid-difiża jitratta dwar il-preżenza tad-Deputat Avukat Ġenerali waqt il-kompilazzjoni fil-qorti. Hawnhekk il-Maġistrat Claire Staffraġ Żamit qalet li f'dan il-każ id-Deputat Avukat Ġenerali għandu rwol attiv. Il-kompilazzjoni mistennija li tkompli nhar il-ħamis 15 ta' frar. Għal dan id-differiment l-avukati difensuri għajmu battibek mal-qorti, hekk kif ġimplikati li l-Maġistrat mhux qed tkun kooperattiva mad-difiża għal fatti li wieħed minn dawn l-avukati għandu kawżi oħra fl-istess ġurnata.